Insellimlek il-paċi bijak. Illum ekkun nixtieq li inkellimkom fuq lezzjo divina, qari divin, li sar minn Fader Arter Kutajjar, jagħmel lezzjo divina kontinwu dan il-Fader u jispjega il-Vanġelu fil-profond, spjegazzjoni li tidħol f'qalbek u tipprova tibdlek. Allura san semmilkom da xejn xlaqat lili din il-ġimma Fader Arter Kutajjar u FM konventwali dan. Mela għamel l-ispiegazzjoni tiegħu bħas-soltu ta' sebaħat sena ċe fuq il-Vanġelu li kien ħennu bħalma u ħanin missirkom minn Luqa kapitlu 6, 27 sa 38. Pero jiena san semmilkom fuq xi xinu, pero jien san kellimkom fuq l-aħħar 4 versi. U sa tarawu daw l-4 versi, ġviri, għax issa nibat il-rekord tiegħu tal-aħħar biċċa spiegata fil-profond. Turina l-imħabba ta' Alla Papa, xamel għalina biex l-inna l-umanità jerġa' jġibna f'postna u jkeċċi minna il-ħażen li kien qed jakkes fuqna. Batilna xi ħaġa speċjali, batilna l-ibnu. Allura il-Vanġelu kien jgħidilna ara, Vanġelu skont San Luqa, l-ewwel biċċa f'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, imma lilkom li qegħdin tisimgħuni. Issa dan Ġesu, il-Vanġelu hija l-kelma ta' Ġesu. Qala lil dawk li kienu ma' ġemmu dak iż-żmien, imma llum qed jgħidha lilek. Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, imma lilkom li qegħdin tisimgħuni ngħidilkom, mela lilkom, għalija u għalik. Ħobbu l-edewwa tagħkom, għamlu l-ġid lil min jobodkom, birku lil min jisħedkom u jkomplu ġvera Ġesu dejjem jgħidilna għax dan kif jispjegalna l-Fader tajjeb sa tisimgħu. Dan li qed jgħidilna Ġesu ma qalilna xejn li ma wettqux hu, dan huma ritratti tal-ħajja tiegħu. Allura jiena nixtieq ekku, insemmalkom, pero ħanajdilkom ħaġa, sa naqralkom l-aħħar 4 versi li jintom sa taraw qudiemkom u nitlobkom timxu pass mal-Fader waqt li qegħdin tisimgħuhom. Mod speċjali hemm vers 37 jolqtok fil-profond. Lili almenu ġrali, inti jista' jolqtok xi ħaġa differenti, imma jisimgħu l-ispjegazzjoni tal-Fader fil-profond. Waqt li tisemgħu mela mexxu mal-versi. Għax aħna ħanajdilkom daqsxejn se jispjega l-Fader ukoll. Aħna għadna ma fhimniex x'għamel dan Alla għalina lili neħħili minn fuqi lili u lilek sintendi l-umanità kollha, neħħilna kull ħażen, ħafrilna, għadirna. Allura, ħanamlu naqraw dawn il-versi, l-4 versi, u nħalli il-Fader jagħti l-ispjegazzjoni preċiża li tidħollok f'qalbek u nirringrazzjaw tal-kelma tiegħu u nitolbu anka għalih u għas-saċerdoti kollha biex il-mulej ikompli jħeġġiġhom ħalli ixerdu il-kelma ta' Alla li tant għandna bżonn eżis. Mela, il-versa 35 jinsa 38, 35. Imma intom ħobbu l-edewwa tagħkom, għamlu l-ġid, isilfu bla ma tistennew xi ħaġa lura. U l-ħas tagħkom ikun kbir u tkunu li Alla loli li hu tajjeb mal-ingrati u l-ħżiena. Ma ninsiex li jiena ingrata u ħażina. Kieku ma daħalx għalija u kieku jien għad għandi il-ħażen kollu fuqi. Nisimgħu il-Fader imma. Mbagħad vers 36, ħennu
bħalma uħanin missirkom. Vers 37. Tiġġudikawx. Ta' jispjegata jien. Tiġġudikawx u ma tkunux iġġudikati. Tikkundannawx u ma tkunux ikkundannati. Aħfru u ssibu il-maħfra. Għatu u jinatalkom. U din tant laqtit l-qalbi din li ġejja. Kejl tajjeb, marsus, mezzes sewa umburġat edulkom fħoġorkom. Unnajt maċiċ qed jgħidi, tant fimta bil-preċizjoni kif spiegaħinna Fader Arter sa tisimawa endom ukoll. U jispiċċa għax bl-istess kejl li tkejlu intom li tkejjel lilkom. Allura jena nħalli il-kelma għal dan il-Fader nitolbu l-Alla jimlinna qalbina bħamrija għawila biex din il-kelma tinżel fil-qalb tagħna. Eżis, u tagħmel il-frott. Inħalli l-kelma għal Fader Arter. Nżelmilkom u l-paċi tal-mulej kun dejjem magħkom.